Għaddejjin l-aħħar preparamenti għal musical li ser jittella dwar il-ħajja tal-artist Taljan Michelangelo Merisi di Caravaggio. Musical li ser isir fiċ-ċentru tal-Mediterrana l-konferenzi fil-Belt Valletta bejn l-20 u l-25 ta' Settembru. Dan il-musical li l-mużika tiegħu hija xogħol Paul Abela, il-lirika ta' Joe Julian Farrugia u d-direzzjoni ta' Malcolm Gallia mhuwiex biss biografija ta' Caravaggio, iżda jidħol aktar fil-profond fil-karattru ta' dan il-ġenju artistiku. Fost oħrajn ser ikun hemm ukoll diversi atturi Maltin li ser jieħdu sem. Dawn jinkludu lil Lawrence Gray, Bettina Zammit, Katerina Fenech, Neville Refalo, Louis Andrew Cassaro, Ryan Gregg. One News tkellem mal-attur Malcolm Gallia li qed jieħu ħsieb id-direzzjoni ta' dan il-musical. One News tkellem mal-attur Malcolm Gallia li qed jieħu ħsieb id-direzzjoni ta' dan il-musical. Huwa spjega x'hemm ippreparat għal dawk kollha li jażlu li jattendu għal dan il-musical. Dan huwa storja fuq il-ħajja tal-artist Caravaggio li ħafna nies Malta nafu bih, nafu l-isem tiegħu huwa familjari, imma ma nafux eżatt dwar dal-persuna eżatt x'kien irid, meta kien jgħix, l-aktar l-affarijiet li kienu il-ħolma ta' ħajtu x'kienek. Ġifieri hemm fil-musical naraw da kollu. Imma fl-istess ħin huwa musical epic. One News kellem ma' Joe Julian Farrugia li kiteb l-istorja u l-lirika ta' dan il-musical. Huwa qal li għalkemm imur ta' spiss jara rehearsals dejjem jibqa' ċassat. Ħeġġeġ lil pubbliku sabiex jattendi għaliex ser jara spettaklu mill-isbaħ f'dan il-musical. Min ħajjiġi jaw ħajara spettaklu kbir anki jien li niġi narah regolarment u qed jinbena qed nibqa' iċċassat per eżempju xi ġmiel ta' artisti għandna u Malta minn pinġa l-affarijiet li ħajaraw fuq il-palk minn għamel il-projections, l-isfin, il-mużika li ħajkun fih. Huwa spettaklu minn kull lat. Il-biljetti jistgħu jinxtraw online mis-sit Shows Happening.